L-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja ser tiġi trasformata f'ċentru ta' taħriġ u tagħlim għal korpi dixxiplinati kollha f'Malta. Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela qal li lan huwa li l-Akkademja tiġi żviluppata b'kunċett edukattiv u innovattiv għall-Pulizija, il-Forzi Armati, il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u l-Protezzjoni Ċivili. L-ħsieb huwa li jkun hemm akkademja waħda li tikgarantixxi li jkun hemm taħriġ mhux biss għar-rekluti imma anke taħriġ kontinwu għal dawk li diġà jaqdu l-funzjoni tagħhom xi wieħed mill-korpi dixxiplinati. L-importanti huwa li niggarantixxu li jkun hemm il-kwalità u li jkun hemm taħriġ kontinwu. L-Akkademja xorta se toffri taħriġ speċifiku għal kull karriera, filwaqt li taħriġ komuni jista' jingħata lil korpi flimkien. Ġifieri jekk inti persuna ħad tidħol pulizija, ħadd tingħata r-reklutaġġ li jirrikjedi rekluta biex jidħol fil-korp tal-pulizija u bl-istess mod jista' jingħat għal korpi l-oħra. Jiġifieri imma jista' jkun hemm taħriġ li pereżempju innafek ħajkollok taħriġ fuq first aid, fuq customer care kif wieħed jiffaċċja lin-nies. Dak huma komuni għall-erba' li huma. Il-Ministru Abela qal li l-Akkademja se tara l-involviment tal-istituzzjonijiet edukattivi f'pajjiżna filwaqt li jintażel direttur tal-edukazzjoni tal-Akkademja li qed ifassal programm ta' taħriġ għar-rekluti u l-membri l-oħra tal-korpi. Irridu wkoll l-istess akkademja tkun akkreditata biex tagħti u tagħmel korsijiet u tiżviluppa korsijiet ġodda. Se naħdmu wkoll mal-Università u mal-EMCAS, jiġifieri anke hemmhekk hemm sħubija mal-Università u l-EMCAS li nagħmlu użu mill-korsijiet li diġà jeżistu u li diġà huma akkreditati, però anke hemmhekk l-esperjenza ta' dawn iż-żewġ istituzzjonijiet edukattivi se jgħinuna biex niżviluppaw korsijiet ġodda għall-Akkademja. Iżda qabel ikun hemm tibdil fl-Akkademja fil-Parlament ġie ppreżentat abbozz ta' liġi ġdid rigward it-twaqqif tal-Akkademja għal korpi dixxiplinati. Fil-jiem li ġejjin dan l-abbozz se jkun diskuss fil-fażi tat-tieni qari u wara li ma jiġi approvat isir liġi u minn hemm tibda l-implementazzjoni tal-Akkademja.